Għal darb'oħra l-Gvern qed inidi skema immirata żgħażagħ bilan li dan is-sajf ikollhom opportunità li esperjenzaw id-dinja tax-xogħol ma' entitajiet privati u organizzazzjonijiet mhux governattivi. Din l-iskema imsejħa Work Trial Scheme for Youth u tnediet waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għal-Għawdex Ġustin Caruana. Il-Ministru Caruana qalet li permezz tagħha l-Gvern qed jinvesti ħafna fiż-żgħażagħ u qed jagħti widen u jilqa' suġġerimenti ta' din il-faxxa hekk importanti fis-soċjetà. Il-Ministru semmit ukoll kif kull ma jmur id-dinja tax-xogħol qed tinbidel u għalhekk jeħtieġ li l-istudenti jkunu preparati u imħarġa. Il-Ministeru għal-Għawdex qed inkomplu ninvestu fiż-żgħażagħ ta' bejn is-16 u l-20 sena li matul il-perjodu tas-sajf ħankunu qegħdin niffinanzjaw 5 ġimgħat ta' xogħol mal-entitajiet privati. U allura dak li jkun li kollu bejn l-età ta' 16 u 20 sena jkun jista' japplika mill-ewwel ta' Lulju biex ikun jista' ikollu esperjenza ta' xogħol għal matul is-sajf. L-iskema tidħol fis-seħħ mill-5 ta' Awwissu li ġej u tibqa' miftuħa sas-6 ta' Settembru. Permezz ta' din l-iskema l-istudenti ser ikollhom stipendju ta' 85 euro fil-ġimgħa, żieda ta' 10 euro fuq is-sena preċedenti, b'total ta' 425 euro f'5 ġimgħat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.